Wara li rikeb fuq gidba u malafama fil-konfront tad-deputat Laburista Carmelo Abela kif iddikjarat mill-qorti fl-aħħar jiem, il-Partit Nazzjonalista għadu sal-lum jaħsibha għandux jagħmel apoloġġja miegħu u ma' familtu. Dan ħareġ biċ-ċar waqt il-programm ta' 2 flaxja ekstra fuq TVM ippreżentat minn Xavier Balzan fejn preżenti għalih kien hemm żewġ rappreżentanti tal-Gvern u 2 oħra mill-Oppożizzjoni. Il-qorti sabet li dak li allega l-eks deputat nazzjonalista Jason Azzopardi u li għamilha tiegħu il-Partit Nazzjonalista jiġifieri li Carmelo Abela seta' kien involut fl-attentat hold-up fuq l-HSBC fl-2010 u kollabora mal-kriminali biex jiffaċilitalhom l-aċċess fil-bank ma kienet xejn ħlief gidba mill-bidu sal-aħħar. Brabta ma' dan fid-dibattitu il-Ministru Giulia Farrugia staqsit jekk min gideb hux se jerfa' responsabilità. Bid-deputat nazzjonalista Ivan J. Bartolo ta' 6 PM ifarfar minn fuq spallejh u jindika li għandha ssir apoloġija jekk il-każ huwa veru. Dan anke jekk il-qorti diġà sabet li Jason Azzopardi ħati li gideb u kundannatu jħallas 7,000 euro f'danni. Imma minn żbalja u tefattajn b'mod ħażin fuq persuni innoċenti, xi prezz ħajerfa'? Illum għandna żewġ membri magħna minħata l-Oppożizzjoni. Għatatu apoloġija lill-membru parlamentari Carmelo Abela illi ġie akkużat minn nies fil-Partit Nazzjonalista li kien involut f'hold-up. Jiena li qatt ma akkużajtu, nassigurak li jekk hu l-każ jiena nkun jiena m'għandi. Jekk hu l-każ, membru fil-Partit Nazzjonalista li qal ħadin. L-istess kliem ħareġ minn fom id-deputat u l-ex viċi kap nazzjonalista David Aġus li wara li qatt idur mal-lewża bi kliemu wkoll ħarab milli jitlob apoloġija ma' Carmelo Abela u familtu. Jekk Carmelo Abela bata, aħna nkunu minn tal-ewwel li anke jekk ma minnix aħna. Qed tiddubita jekk ma minnix aħna tnajlek. Minkejja dan huwa stat ta' fatt li l-Partit Nazzjonalista repeda diversi drabi l-gidba minn Azzopardi Fire Blood Dodge. Sa dan it-tant binqas minn ġimagħtejn bot mill-Gvern iressa il-budget tas-sena d-dieħla, il-partit fl-Oppożizzjoni mmexxi minn Bernard Grech baqa' ma ppreżenta l-ebda dokument relatat kif ilu magħruf aħjar il-pre-budget document. Fis-sfond ta' ħafna paroli u bla fatti konkreti minn David Aġus, id-deputat Laburista Alex Muscat innota dan in-nuqqas ta' serjetà min-naħa tal-Oppożizzjoni. Ġifieri bil-policy papers kollha li l-kollega tiegħi David Aġus qed jgħid, da mank dokument ta' qabel il-budget ma ħarġu. Ta' ftit ta' ġranet oħra għandna il-budget, ġifieri kif ħanippjanaw in-nefqa tagħna għas-sena d-dieħla u l-Partit Nazzjonalista s'issa ma ħareġ xejn. Dwar dan anke staqsiet tal-aktar minn darba l-Ministru Farrugia iżda wkoll baqgħet bla tweġiba. Kom il-budget issa tiem oħra. Erba' ġimgħat ħalla door break qasir. Qabel l-elezzjoni. Ħalla door break qasir. Fl-aħħar jiem ġurnalisti ta' One News ukoll staqsew l-kap tal-Oppożizzjoni dwar il-pre-budget document iżda anke huwa ħarab minn din il-mistoqsija u qal kif id-deċiżjoni ħadha is-sena l-oħra waqt li iżjed riċenti tenna li l-politika tal-partit tiegħu mhijiex ibbażata fuq il-proposti. Il-Gazzetta Kulħadd fl-aħħar ġimgħat irrapportat kif Bernard Grech kien urtat li xi ħadd suppost fiċ-ċirku tiegħu żvela il-pre-budget document nofs skedda li beda jħejji fejn instab li bil-proposti inklużi jinkludi wkoll xeba żbalji u fatti interpretati skorettament.